ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'April li għadda l-impjiegi full-time żdiedu b'5.9% meta mqabbel ma' April tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li sal-aħħar ta' April li għadda l-ħaddiema fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna laħqu kważi 214,000 ruħ. Skont iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus, jirriżulta li bejn April tal-2018 u April tal-2019 l-impjiegi fis-settur privat żiedu b'11,211. Iċ-ċifri juru li l-ħaddiema fis-settur privat telgħu għal 167,441 ruħ, filwaqt li fis-settur pubbliku kien hemm ftit anqas minn 48,000 ħaddiem. L-NSO żied jgħid li l-ħaddiema li jaħdmu għal rashom komplew jiżdiedu wkoll, tant li f'dan il-perjodu żdiedu b'xejn anqas minn 1,571. L-istatistika turi wkoll li waqt li s-suq tax-xogħol kellu żieda totali ta' aktar minn 12,000 impjieg, fl-istess waqt il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu bi kważi 100 ruħ. Joħroġ ukoll li s-suq tax-xogħol kellu wkoll żieda ta' ħaddiema irreġistrati b'xogħol part-time. Mir-rekords amministrattivi joħroġ li f'April li għadda il-ħaddiema b'impjiegi full-time u part-time żdiedu b'10% u telgħu għal kważi 29,000 ruħ, waqt li kważi 35,000 oħra kellhom part-time biss bħala x-xogħol regolari tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.